Kollaborazzjoni innovattiva ma' Europride u Esplora Teatru Malta lest li saħħar lill-udjenza tiegħu l-esperjenza teatrali mhux tas-soltu bil-musical Ora a Musical in the Dark. Reċta tikkonsisti fi vjaġġ mużikali li jaqbes il-konfini ta' reċta u jistieden lill-ispettaturi biex jgħaddu lilhom infushom f'dinja ta' maġija, diversità u esplorazzjoni sensorja. Ir-reċtata kompletament fid-dlam ora tieħu lil dawk li jżuru l-Planetarium fl-Esplora fi vjaġġ lejn Ora, gżira fejn l-impossibbli isir possibbli. Tkellimna mad-direttur Vigesh Godwani fejn spjegalna kif dak li jiddistingwi lil Ora mill-produzzjonijiet tat-teatru tradizzjonali huwa l-enfasi tagħha fuq l-immersjoni sensorja permezz ta' mikrofoni li jipprovdu esperjenza ta' smigħ tridimensjonali. Bdejna għax għamilna kollaborazzjoni mal-komunità Neqsin bid-Dawl u ridna nagħmlu show li mill-bidunet jikkejterja għal dawn għal nies neqsin bid-dawl. Mbagħad qisu sar xi ħaġa li ħafna nies oġobhom u bdejna nagħmluha sena wara sena u din is-sena qed nagħmlu musical. Dan il-mod innovattiv għad-diżinn tal-ħoss immexxi minn Matteo De Pares jiżgura li kull nota u kelma mitkelma tinstema' profondament mill-udjenza. Il-kunċett oriġinali u l-iskript tal-Ora inkitbu minn Vigesh Godwani u Marta Vella fil-waqt li l-mużika u lirika huma maħduma minn Luke Sejdon flimkien taw ħajja f'kapolavur teatrali. Iżda l-atturi kif se taffettwhom din ir-reċta unika. Sejdi von Brockdorf hija waħda mill-atturi prinċipali li qaltilna eżatt kif inbidlet il-perspettiva teatrali tagħhom. Din l-ewwel darba li ħanirreċta bil-vuċi bħala l-istrument primarja tal-reċtar u naħseb ħatkun vera esperjenza unika għal kulħadd, mhux biss għal nies li għandhom is-sensi kollha, imma verament xi ħaġa inklusiva. Wieħed jista' jikseb iktar dettalji u jixtri l-biljetti billi jżur is-sit elettroniku showshappening.com. Dan il-musical se jsir bejn il-ħamis 12 ta' Settembru sal-ġimgħa 15 ta' Settembru fil-11 ta' filgħodu fis-7 ta' filgħaxija.